Il-Gvern permezz tal-Ministeru għat-Turiżmu se jkun qed jagħti 10,000 euro lill-klabs tal-futbol lokali li fl-istaġun li ġej se jkunu qegħdin jieħdu sem f'kampjonati Ewropej. Din is-sena l-klabs tal-Hibernians ta' Birkirkara, l-Gżira United u l-Mosta, kif ukoll it-tim tan-nisa ta' Birkirkara se jkunu ambaxxaturi ta' pajjiżna flop li se jsiru fl-Estonja, f'San Marino, f'Andorra, fl-Slovakkja u fl-Iskozja. Permezz ta' għajnuna mill-Awtorità Maltija għat-Turiżmu l-MTA fuq il-flokkijiet ta' dawn it-timijiet se jkun hemm il-logo ta' Visit Malta. U li għalhekk waqt il-logħob pajjiżna se jkun ukoll irriklamat bħala destinazzjoni turistika. Id-deputat kap eżekuttiv tal-MTA Karlo Mikallef tenna kif fl-aħħar snin mal-15 tim ġew f'pajjiżna għal taħriġ. U jekk il-faċilitajiet sportivi komplu jiżdiedu, din in-niċċa ta' turiżmu sportiv tkompli tikber fis-snin li ġejjin. Din hija ħidma li qiegħda ssir qegħdin naħdmu wkoll mat-Tim Nazzjonali Malti issa, aħna sponsors ukoll tat-Tim Nazzjonali Malti, qegħdin ngħinu lit-timiet tal-klabs li jipparteċipaw barra l-pajjiż fuq livell internazzjonali naraw iva bħala din iċċa ġdida li nkomplu nkabruha. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo tenna kif permezz ta' din l-għajnuna finanzjarja mhux biss se jgħinu lit-timijiet lokali imma wkoll se jikber il-potenzjal ta' reklamar għal pajjiżna barra minn xtutna. U għalhekk nattiraw aktar turisti lejn l-Gżejjer Maltin. Rridu naraw kif nieħdu l-aqwa minn dak kollu li għandna bħala pajjiż. Għandna verament biex inkunu kburin bħala pajjiż inkluż l-isports. L-isports huwa għodda importanti li kapaċi jaqqat lin-nies kollha flimkien u rridu naraw li dan kollu ġibna flimkien bħala poplu wieħed biex noħorġu b'saħħitna iżjed milli konna qabel.